Għall-ewwel darba Malta se jkollha faċilità dedikata għal ħażna u l-proċessar tat-tessuti u ċ-ċelluli flimkien ma' kumpless ta' clean rooms speċjalizzati ħafna u uniċi fil-Gżejjer Maltin. Din l-infrastruttura moderna se tippermetti li pajjiżna jkompli jiżviluppa servizzi mediċi avvanzati u jnaqqas id-dipendenza fuq servizzi barra minn Malta. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela u l-Ministru għal-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-Manifest Stefan Zrinzo Azzopardi żaru l-binja it-Teżor tal-Ħajja fejn tlestit il-fażi ta' kostruzzjoni u ħareġ iċ-ċertifikazzjoni fuq il-kostruzzjoni tagħha. Il-proġett qed isir minn fondi Ewropej taħt il-programm ta' rkupru u reżiljenza b'investiment ta' 25 miljun euro f'din il-faċilità f'San Ġwan. Il-Ministru Joe Etienne Bela għalli fil-fażi inizjali tiegħu it-Teżor tal-Ħajja se jintroduċi servizzi ġodda importanti f'Malta fosthom bone banking u cornea banking biex pazjenti Maltin ikollhom aċċess aħjar għal trattamenti speċjalizzati. Qal li l-faċilità se tkun mamra l-ħażna tal-plasma bi preparazzjoni għal plasma fractionation sabiex il-plasma miġbura f'Malta tkun tista' tiġi proċessata barra minn Malta u tarġa' lura bħala prodotti terapeutiċi derivati mill-plasma għall-użu tal-pazjenti lokali. Il-proġett issa dieħel fil-fażi tal-validazzjoni u l-liċenzjar li se jwitti triq biex fix-xhur li ġejjin il-bank tad-demm jiġi rilokat mill-isptar San-Luqa għal faċilità ġdida. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi qal li il-proġett huwa investiment importanti fil-futur tas-saħħa f'Malta u eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej qed jiġu trasformati fl-infrastruttura u s-servizzi ta' kwalità għan-nies.